Il-Gvern mhux se jneħħi l-obbligu tal-Green Pass biex wieħed jidħol f'ristoranti, ċinema u attivitajiet sportivi dan minkejja il-kritika qawwija li kien hemm fl-aħħar jiem il-korpi kostitwiti li tkellmu dwar l-importanza tad-dialogu u regoli aktar ċari. Waqt aġġornament moti mill-Ministru tas-Saħħa kien konfermati li l-Gvern ser jibqa' stinat bil-pjan tiegħu minkejja li diversi persuni qed jisqu li qed jiġu ordnati jieħdu l-booster kontra l-volontà tagħhom. Irrid ngħid ukoll għax kien hemm xi artikli fil-Gazzetta li d-Dipartiment tas-Saħħa m'għandu ebda intenzjoni illi wessa jew iżid xi kategoriji fejn ħankunu qegħdin nagħmlu iċ-ċertifikat tat-tilqim mandatorju. Minkejja li bil-liġi mhux obbligati jitlaqmu bit-tielet doża, bil-liġi il-pubbliku qed tkun obbligat jitlaqam la darba jrid jgħix ħajja aktar qrib in-normalità. Tani kif minn nhar it-tnejn 17 ta' Jannar il-pubbliku jista' jattendi għal avvenimenti sportivi la darba jkollhom ċertifikat tal-vaċċin validu, jiġifieri wieħed illi jgħid li minn tal-inqas minn ġimagħtejn ilu tlaqmu bil-booster. L-uniku żewġ affarijiet li nbidlu huma li mit-tnejn li ġej l-użu tal-maskra fuq barra mhux se jibqa' aktar obbligatorju għal dawk imlaqma bil-booster, iżda trid tintlibes jekk tkun fi grupp ta' aktar minn żewġ persuni. Naf il-waqt li fir-ristoranti, barijiet u snack bars se titneħħa distanza soċjali la darba l-klijenti u l-ħaddiema ikunu mlaqma bil-booster. Ta' min wieħed jinnota li biex inti tidħol f'dawn l-istabbilimenti bħal ristoranti u anke gyms u ċinema, persuna trid tkun imlaqma bil-booster. L-avvenimenti organizzati sissa jiridu jibqgħu bil-pubbliku bil-qiegħda fil-waqt li l-istabbilimenti għadhom bil-kerfju sassjata fil-ħodu. Jiġifieri anke f'dan ir-rigward ma nbidel xejn. Intant tħabbru xi eċċezzjonijiet għal min jista' jidħol fir-ristoranti mingħajr booster. Dawn huma nisa li jinsabu sat-tielet xahar tqala, tfal taħt 12-il sena u dawk li kellhom reazzjoni qawwija ħafna għall-ewwel u t-tieni doża b'evidenza ċertifikata. Naf il-waqt li persuni residenti Malta u li se jkunu ġejjin lura pajjiżna fil-jiem li ġejjin se jkollhom il-perjodu estiż għat-tielet doża sal-ewwel ta' frar. Bil-persuni li jkunu ilhom għal perjodu twil barra minn xtutna ħabba studju jew xogħol jistgħu jiġu meta jridu f'Malta mingħajr ma jagħmlu kwarantina. Dan basta illi jilħqu japplikaw għat-teħid tal-booster f'Malta qabel il-wasla tagħhom fil-pajjiż. Ta' min wieħed jinnota li persuni li jaħdmu fi stabbilimenti msemmija iżda ma jkollhomx kuntatt dirett mal-klijenti m'għandhomx għalfejn jitlaqmu bit-tielet doża għad-differenza tal-kollegi tagħhom. Il-persuni li ħankunu qegħdin f'postijiet fejn min jitħoġġu fihom ħajkun obbligat illi kollu ċertifikat tat-tilqim huma wkoll rridu jkunu b'ċertifikat tat-tilqim li huwa validu. Intant, dawk li tessjaw pożittiv għal COVID-19 iridu jistennew 4 ġimgħat biex jieħdu l-booster u għaldaqstant għandhom eżenzjoni ta' 6 ġimgħat biex ikunu jistgħu jitlu fl-istabbilimenti mingħajr ċertifikat validu tat-tilqima. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern sabiex jirtira l-miżuri li ser jiddaħlu fi 17 ta' Jannar illi effettivament jagħmlu l-booster tal-vaċċin obbligatorju. Partit Nazzjonalista qal ukoll li l-Gvern irid ikun ferm aktar trasparenti fix-xjenza li fuqu qed jibbaża dawn id-deċiżjonijiet.